Il-mediċina Warfarin tittieħed minn persuni li għandhom bżonn jirregolaw il-konsistenza tad-demm. Tintuża l-aktar minn pazjenti li jkunu diġà sofrew minn trombosi għaliex dan il-prodott mediċinali jnaqqas ir-riskju li jerġa' jkun hemm ostaklu sabiex id-demm jiċċirkola fis-sistema tal-bniedem. Imma fl-aħħar xhur il-Warfarin kienet ta' spiss out of stock kemm mill-isptar Mater Dei kif ukoll mill-ispizerija tal-Ghazla tiegħek. Anzjana ta' 77 sena li tieħu din il-mediċina għal 14-il sena tikkonferma ma' news li dan in-nuqqas għadu qed jiddomina sal-lum. Tirrakkonta x'sab ir-raġel tagħha meta jumejn ilu mar jiġbrilha l-Warfarin mill-ispizerija tal-Ghazla tiegħek. Marda rodu biex iġibhomli u għaltlu manna l-ebda doza. Ma sibx, għaz biex nixri. U mhux darba saret di tajda sejra. L-anzjana li għandha valva artifiċjali f'qalba tajt li ma tistax tgħaddi mingħajr din il-mediċina. U l-Warfarin mhux li tgħaddi mingħajru, quddiem. Jridu jżomm quddiem kif suppost iridu il-professur. U jekk jaħxin jew jerqa' jista' joqtlok. Jiena għandi valva artifiċjali. Issa da jekk tgħaddi nqaklod żgħira minnu, mewt. In-nuqqas tal-Warfarin qed imur kontra l-parir tal-konsulent tal-anzjana li jħeġġiġha biex tiċċekkja l-konsistenza tad-demm kull ġimgħa jew ġimagħtejn. Dak niċċekkjaw kull meta jgħidulna kull 8 kull 15 u tgħidx għamlulna enfasi għodu attenti kif taħduh. U ma tistax tirriplejsja b'xi ħaġa oħra li forsi lilu. Anke mhijiex mediċina għolja, imma tista' tikkawża l-mewt. Ma toħodix. Ċifri parlamentari juru li bejn l-2007 u l-2011 il-pilloli out of stock qabżu l-400.